Suq illum illi qalli qed jagħmel biċċa xogħol interessanti ħafna, qed qed tagħmel. Qalli jiena qed nirrekordja, isibtu se jgħidli il-marċi kollha ta' kull belt u raħal. Qed nirrekordja il-niepel kollha ta' Malta. Immaġinaw daqsxejn. Il-niepel kollha ta' Malta. Jismu Clayton, tuża, ismani, ħabel tiegħi, da mhux il-ħabel tal-qampjena tromo isfel. Da tittamlu maħalek, da jgħidu inti tifhem fin-niepel jien nifhem fil-microphones. Mela, Clayton. Raiden Mizzi. Raiden, għal-Redentur, mela Eżatt, għal-Redentur tal-Isla, le, mifgura. Terġa'? Mifgura. Kif ma nafx Kombinazzjoni, mifgura. Emmek m'hemmx niepel. M'għandniex. M'għandniex. Il-problema li għandna. Le, żomm, jien għandi waħda tal-ħabib. Mal-bib. Però U taf min idoqqa? Dak li nbirek postman li jġib l-kontijiet biss ħabib. Ma tensiex. Għax ikunu reġistrati. Ma tensiex, bandi, li fil-ħodu ma nikunu reqdin jiġi tal-gas biex jipaqpaq tal-gas. Ma ma jdoqx il-qampjena dak. Però mbagħad huwa iqajjem in-nies. Ħaġa fuq il-niepel. Issa bħalissa jiena qed nagħmel proġett fejn qed nirrekordja l-niepel ta' Knejjes kollha. Kien hemm xi nies fejn tagħmlu appoġġ qawwi ħafna u nixtieq nirringrazzja u nixtieq nagħti ċaċċipa bil-kbir lid-dilettanti kollha tal-niepel illi minħabba fihom dik ix-xemx tiżreġ ma matul in-nofsinhar fil-għodu kmieni, alright, u matul il-lejl daw qed jiċċaħdu milli jiltaqgħu ma' familji tagħhom u qed lilna jagħtuna pjaċir. Taf xi ngħid jiena illi mill-Ewropa kollha aħna biss il-niepel induqhom minn fuq. Aħna biss. U l-ħana xeduqhom. Barra minn Malta, nista' nassiguralek. Nista' nassiguralek illi pereżempju ibda bil-Ġermanja, l-Awstrija u Svizzera pereżempju, huma qed jgħiru għalina minħabba li l-niepel tagħhom jindaqu permezz tal-elettriku. Għallihom jgħiru sieħbi għattajjuri li huma. Dik li ħanajt. Għandhom xi ħadd jirrekordjahom niepel bħal. Ejwa hemm ħafna. Mela għajdilna x'qed tagħmel, kif qed tirrekordjahom dan? Permezz li għandi kamra apposta, però nixtieq nappella jiena. Ġifieri tisbur bil-kamera. Bil-kamra apposta. Ikun hemm xi ħadd li jaf idoq dik il-qampjena. Eżatt. Tiffilmja u jdoqielek. Eżatt. U mbagħad qed tpoġġihom fuq il-YouTube. Terġa' din il-qampjena pereżempju tal-ħaġin. Eżatt. Fod li jekk kien imur fuq YouTube u nagħmel irrid nisma' qampjena tal-ħaġin. Pereżempju jekk tagħmel pereżempju Bells Christ King Paula, ħadd isma' tara ħaġdid. Erġa' repetija ħabib tiegħek tal-ħaġin. Bells of Christ the King. Paula. Bells of Christ the King. Issa, nixxi nappella. U Dr. Godfrey qed jitħaq. Nerġa' ngħidilu. Bells of Christ the King. Mhux Bells of Saint Philip the Prince. Sewa? Kemm irrekordja l-niepel s'issa? S'issa, sorpriża rrekordjat madwar 87 knisja. Però nixxi nappella illi bħalma sibt support, sibt ukoll il-disappoint. X'għamlulek? Per eżempju, kien hemm xi qassisin illi minflok fehmu bis-sitwazzjoni tiegħi nibda nista' nsemmi kappellan partikolari. Semmi l-bintejt ħabib tiegħi. Nibda nsemmi l-kappellan ta' San Gaetano l-Ħamrun. Sewa x'qallek dan? Darba kont iltqajt miegħu u laqas ħalt fis-sakristija. Għallek barra. Għalli, x'tirrekordja. Le, ma aħna ma naċċettawx nies, jekk trid u rekordja mill-isfel. Kieku forsi l-kappellan, all right, ma jaċċettawx, ħalli kellnek naqra bil-mod. U bekk ħafna nies ħanajda, all right, qed jinfirdu mill-Knisja minħabba l-arroganza ta' ċertu qassisin. All right? Minħabba. Tax xi ngħid biss, li jekk pereżempju ħanamlu mod. Dak kan għandu xi delizzju partikolari, all right? U l-qassis ma qdiex. Dak bħal ta' silma jibdilek ir-reliġjon u mill-Kattolika jibulek għal-Nisranija. Daw isiru. Daw isiru. Vod issa għanqaf fuq il-recording tal-niepel għax aħjar. Għax nħossna xi emozjonat. Ndoqqu l-niepel milli. Da fil-ħodu ħabib tiegħi jibda jdoq il-telefon id-dar. Jieħel bambi. Inti għad tirrekordjajt
87 knisja. Minajr għawdex. Ġifieri- Minajr għawdex. Issa, rajt li moħħi, għaliex 87 knisja ma jfissirx 87 ampjena, għax knisja għara kemm il-ampjena għandha. 87 knisa kappelli, knejjes u katedrali. Terġa' ma jisbaq bella kemm il-ampjena r-rekordja ġieħsan file. Taħazzab. Naħseb sissa biss il-600 ampjena. Kollox. 600 ampjena r-rekordja tada, 600 ampjena ġifieri. U għawda xħatibdiħu gol. Però iżvantaġġ li m'hemmx trasport pubbliku. Illi trasport pubbliku hemmhekk sa nofsinhar. Fej? ċertu l-irħula. Għawdex? Ejwa. Issa minħabba din il-batikata kollha, all right? Fejanka. Sanna da xej, sanna. Fejanka, per eżempju, għal-tapina nixtieq nitlaq, imma Salvatore nista' nasal. Ejwa ħana mill-kappell. Dak tifel qed jagħmel biċċa xogħol ta' veru, issa parti kollu biex tirrekordja ta' knejjes kollha dal-ġiri kollu dan naf kif sejra l-qan. Jien naħseb tuħu xawar porta bil-mija kinti. Ġurnata tilgħu nisalna dak il-kampnari bġej il-bambin. Da se jitlaw dex il-rekordja, possibbli ma nsibux kumpanija tat-taksi li tisponsorja ħadda toqgħod tiġri bih. Possibbli insiblek waħda ħabib. Alright? Insiblek waħda ħabib. Mela. Is-sinjura u hekk ara, dal-waqt, is-sinjur tiegħek xi ħaġa. Jiena Ġoni Żammit imlaqqa bħala ġiljan ta' qniepen. Ġiljan ta' qniepen, intu kol ħadd tirrekordja? Jiena jkolli l-gruppi miegħi ġifieri u mmexxi l-festi. Sewwa, doqqu l-qniepen intom. Ovvjament. Biex inkompli ma' redi ġifieri ġieli għamel 3 festi f'ġurnata, pereżempju qed indoq is-Salvatur ħallija. U mbagħad jitmur naħa l-oħra jitmur naħa l-oħra, hekk xogħol miskin. Issa jien xtaqt li kien il-Mons. Monsu. Konsejnek Monstru, ma' Monsignor x'ismu? Guder. Don Antonio Guder, sew. Ixtaqtu kien qiegħed hemmhekk għax tant ħawwadna bil-għalla mill-mod kif ħandoqqu l-moti. Sala kif di issa daħal dan fil-mija. Skur, dak sa' professur, dakata, kollox professur. Xiex kif nidi tal-moti għajd li naqra ħana. Moti tfisser dik per eżempju kwarta, 10 minuti. Issa dan ma jfhem xejn bil-qampjena. Tajjeb, festa għandek 4 moti jgħidulhom. Sewwa. Tajjeb. Issa meta tkun sekondarja jdoqqu 3 moti. Dan bil-għala jrid 2. Ġifieri sekondarja ma tkun di, ma tkun xejn. Ma tisbix. Kodrejt il-xol tijak tiġi li minn knisja l-oħra, minn festa l-oħra d-doqqilom il-nepel? 25 festa kull mandi taġi. Is-sajf ma nkunx naf li beda u spiċċa, per eżempju, l-bieħ kon San Pawl. Mbagħad nibqa' miexi ġivi Ġunju, Lulju, Awwissu. Alla jdirek tak bonus tajjeb il-bambin li dak għandek it-tnabar ta' widnek mhux ħażin għax għadek tisma' sew. Ħafna wkoll, ħafna. Għalax taqt li forsi jgħidilna kif ħanibqgħu, per eżempju l-istess ħaġa ħruġ u dħul għall-festa nofsija ħruġ u nofsija dħul. Se nixtieq inkun naf meta tieħux l-ewwel standard jew meta toħroġ il-vara nofsija tibda. Għadek ma tafx. La, wiex golli le. Dam daħlin fid-dokumenti Godfrey għalli jkun ukoll li tal-nifel ma tafx ma tafux biha di laqgħat. Naħseb li aħjar ikollu qampjena tajba. Ollaj, tajjeb, ħana s-senjur x'għandu bżonn jgħidilna. Qed nisma' dal-waqt ċans. Ħodu paċenzja. Ħanatu ċans il kulħadd jgħid tiegħu. Għajd, ħabib. San Pawl ġew Malta. Biex irressaq in-nies lejalla. Sewwa, dak għamel biċċa xogħol li nitkellmu fuqha San Pawl ukoll, Il-festi qegħdin irresqu n-nies lejalla. Għax Malta staġnata spiritualment, kulħadd jaf, kulħadd jitħaddel fuq il-medja, spiritualment marxa Malta, all mejta assolutament. Mut tkellimu fuq il-Bibja, asħat minna fil-Bibja. Illu ftik kien hemm vox pop. Għadhom ħerġin mill-quddies, għallhom x'inhu l-Evanġelju min jgħidlu boq u min jgħidlu ma nafx, u assolutament ħadd ma jaf il-Bibja. Jitli xejn. U dak li jafu l-Bibja mhumiex jgħixuha. All Kristu qal, għatu qima l-Alla biss. All dak huwa paganizmu u idolatrija. U l-idolatri l-iskrittura tgħid għall-infern. Meta ġie San Pawla Malta ma qalx jien nagħmlu festa l-Mosja jew il-Labram. Dejjem tifoka fuq Kristu. Allura x'ma nagħmlux bħal m'għamel San Pawl aħna. U nifokaw fuq Kristu. Mhux qudiemu rridu nidru, ħanqod ngħidu għax jiena drajtek, ma nagħtix tort sa barra l-qassisin ta' hawnhekk tajn, għax dawn uritnihom. All right? Però jekk inti urit dar
u hemm xi ħaġa li ma toġbokx ġo dik id-dar se taqbad